Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin hemm l-ordni. Din kienet l-istqarrija tal-Ministru Byron Camilleri meta kien mistoqsi ripetutament mill-ġurnalisti dwar is-sitwazzjoni ta' kollass fil-ħabs Malti għad detriment tal-priġunieri kif ukoll tal-ħaddiema fil-faċilità korrettiva ta' Kordin illi bl-aktar mod evidenti jixtiequ jaħdmu f'serenità. Dan kollu wara li fl-aħħar jiem għal darb'oħra fost lista twila ta' allegazzjonijiet u rapporti rigward l-hekk imsejjaħ reġim fil-ħabs, priġunier qed jallega li numru ta' persuni qed ikunu sottoposti għal torturi kemm psikoloġiċi kif ukoll fiżiċi fost l-oħrajn bl-użu tal-allegat siġġu tat-tortura. Madankollu Byron Camilleri insista fit-tweġibiet tiegħu għal domanda wara l-oħra li sarulu li ma kienx lest jikkummenta dwar il-każ. Jien għandi għażla u ħanażel illi llum ma niġix hawnhekk u mperrex minn il-baterjat tad-dinja dettalji personali dwar dan il-każ. Rapporti fuq il-medja lokali rrakkontaw kif il-persuna li għamlet dawn l-aħħar allegazzjonijiet, l-istess persuna li talbet sabiex tinfetaħ inkjesta maġisterjali, spiċċat maqfula waħda f'solitary confinement, fatt illi mhux tal-Ministru ma ċaħdux tal-ispjega li l-priġunier qiegħed f'ċella u li kien qed jiġi osservat permezz ta' kamera wara illi għamel dawn id-dikjarazzjonijiet. Ġejt informat li kien ġo ċella fejn kamera anke s-sigurtà tiegħu wara li għamel dawk it-tip ta' allegazzjonijiet. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar jekk jikkunsidrax li ssir investigazzjoni holistika dwar l-aġir illi seħħ wara l-ħitan tal-ħabs bi kritika waħda wara l-oħra minn diversi esperti, il-Ministru Byron Camilleri sostna li huwa impossibbli tikkuntenta lil kulħadd. Illum hemm iktar ordni fil-ħabs, ovvjament qatt ma jkollok sitwazzjoni fejn kulħadd kuntent, qatt ma jkollok sitwazzjoni perfetta. Ta' min wieħed jinnota li l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi ċaħdet dawn l-allegazzjonijiet u nsistiet li se tkun qed tippreżenta d-dokumenti neċessarji fil-qorti. Intant Byron Camilleri ikkonferma wkoll li tul is-sena u 7 xhur li ilu responsabbli mill-faċilità korrettiva ta' Kordin seħħu 4 fatalitajiet fil-ħabs. Fatalità waħda illi sissa l-inkjesta maġisterjali tagħha għadha mhux magħluqa.